Simon Busuttil irid li l-istazzjonijiet politiċi il-One u Net jagħlqu l-bibien. Dan qalu b'mod ċar f'intervista li fiha attakka lil One News għax ma jaqbilx miegħu, imma anke qal li l-istazzjonijiet inkluż dak tal-Partit Nazzjonalista għandhom jagħlqu. Hija tajba din is-sistema li l-partiti kollhom il-medja tagħhom fil-fema tiegħi f'pajjiżna ma ħadmitx. Lil tan-Net inkluż qalilhom li huma parti mit-tnawwir tal-fiduċja. Huma parti minn dik it-tnawwir tal-fiduċja li jiena kont diġà qiegħed nispjega f'din l-intervista, parti mir-responsabbiltà qiegħda fil-medja tal-partiti. U kompla jitkellem kontra l-istazzjonijiet politiċi. Ir-responsabbiltà hija ta' sidhom il-partiti. L-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil mbagħad saħaq li l-partiti għandu jkollhom l-ispazju mħallas mit-taxxi tal-poplu. Ma jistgħux ikollhom vuċi fuq stazzjonijiet pubbliċi li xorta nħallsu għalihom mit-taxxi tagħna. L-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista ilu b'rapporti ta' diffikultajiet finanzjarji u sfidi biex iħallas il-ħaddiema tiegħu. Chris Perigin li fetaħ il-Love Malta kien beda kkawża fil-qorti biex jingħalqu l-istazzjonijiet politiċi. Il-ħaddiema tal-medja li kienu qajmu rebus sħiħ meta Chris Perigin kien ġie ingaġġat minn Bernard Grech bħala strateġista tiegħu qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali fejn ukoll ingħata pakkett ta' eluf ta' euro. Perigin irreżenja flimkien ma' Ray Bezzina dakinhar tal-miġja tal-Papa f'Malta. Issa jidher li qed jerġa' jagħti palata lil kap nazzjonalista fejn f'artiklu nhar Ħadd Ilgħid faħħar il-kredenzjali ta' Bernard Grech. Artiklu ta' Perigin li wkoll ingħata prominenza kbira mill-medja nazzjonalista.